Waqt li t-temperaturi globali baqgħu jiżdiedu fl-aħħar 20 ta' snin, studju ġdid f'madwar 1400 reġjun Ewropew li għadu kemm ġie ppubblikat jindika kif ir-rati tal-imwiet kawża ta' dan qed jiżdiedu drastikament. Dan hekk kif it-tniġġis tal-arja, flimkien ma' sfidi oħrajn ambjentali, qegħdin dejjem joħolqu temperaturi estremi sena wara oħra. L-istudju juri li, partikolarment fin-nofsinhar tal-Ewropa, inkluż f'pajjiżna, ir-riżultati huma qar u jbassru ferm iżjed imwiet fi żmien li ġej, kawża ta' sħan estrema. L-istudju, li ġie ffinanzjat mill-Kummissjoni Ewropea, jitenni li fis-sajf tal-2022 l-aktar wieħed sħun li qatt esperjenza s'issa l-kontinent mietu ma' 60,000 persuna bi-sħana. Bejn l-1991 u l-2020 tal-imwiet fin-nofsinhar tal-Ewropa qabżu dawk fit-tramuntana b'madwar 6 darbiet aktar. L-istudju li jieħu spunt mir-rata tal-imwiet passati ibassar x'jista' jkun qed jiseħħ fl-Ewropa bl-ipotezi li t-temperaturi jkomplu jiżdiedu bejn grad u nofs u 4 gradi Celsius. U l-konsegwenzi ma jistgħux ikunu qar minn dawk fin-nofsinhar Ewropew. Fil-każ ta' Malta, it-temperaturi bejn l-1991 u l-2020 waslu għal rata medja ta' mwiet misħana ta' 78 fis-sena. Filwaqt li l-istudju jbassar li bżieda ta' 4 gradi Celsius oħra din tisboq l-1000 mewt, partikolarment fost il-faxxa ta' persuni li għandhom il-fuq minn 85 sena. Minn dan l-istudju joħroġ li l-istima ta' żieda fl-imwiet fis-sena fl-Ewropa se tkun ta' madwar 15 għal kull 100,000 persuna. Iżda fil-każ ta' Malta, id-tbassir jisħaq li dan saħansitra jista' jilħaq il-95 mewt kull 100,000 persuna. Għaldaqstant, l-istudju xjentifiku jkompli jħeġġeġ li jsiru aktar sforzi biex jitnaqsu tali riski relatati mat-tibdil fil-klima u bekk jiġu salvati aktar ħajjiet waqt li jittieħdu miżuri li jilqgħu għal temperaturi estremi, inkluż f'postijiet abitabbli.